Il-fat li fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew il-Gvern kiseb maġġoranza b'saħħita mhux se jwassal biex il-Gvern tikbillu rasu. Reġa' tanna nadan il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-waqt li qall l-Oppożizzjoni titbidda l-attitudni tagħha. Aħna mhux ħad rasna, ma mhux ħallu l-ħaddieħor jitla fuq rasna. Jiġifieri l-attitudni tal-Oppożizzjoni trid tinbidel ukoll fil-wat li għana nipqaw saħajna ma l-art, l-oppozizjoni li tifem li miex edha fil-gvern. Meta kienet juhu sem fil-program diset, il-Prem-Ministru għal fdin l-elezzjoni indbatu ħafna messagġi. em minn min min maħarċi vota. Em-messaċ min nis li għalu l-nasma jien irrit natik il-ċans mux għetna l-oppozizjoni maħxorta mux għan uħroċ nifvota għalik din id-darba. Mbata l-elezzjoni ġenerali Fakkar kif kienet l-oppozizjoni li ridet li f'daw l-elezzjoni l-poplu jġudika l-gvern. Kapta l oppozizjoni dan l-elezzjoni għamilla referendum fuq l-gvern. Jekk il-poplu għandu xur il-karta s-safra li li jew le. U naħseb il-poplu id-deċida li juri l karta s-safra lill l-oppozizjoni. Waqdan il-program, prim ministru Joseph Muscat tkellem dwar deċizjoniet li sejjuhu l-gvern 50 tal toħra fostom id-dekriminalizzazzjoni ta' ċertu droga fa' Montizar u trasport publiku. Dwar il-trasport publiku, sosta li lan tal-gvern ma kienx li jagġel izda li għamel la' t-tajba. Um, li użgur huwa li jem benchmark li l-pajis nistaw nimxu fuqu, li firri tal-arriva, li ma kienx sodisfaċenti, id dispieċini naħseb il na serviz tal trasport publiku ta' dak izmin, ħat ma kien sodisfat biħ, u li rritin konċert u għalli ma ikonniċ ripetizzjoni tal istorja tal-arriva.